L-elezzjoni għal ħatra tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista se ssir bejn id-29 ta' Novembru u 2 ta' Diċembru, f'data li se tkun deċiża mill-Kummissjoni Elettorali li nħatar apposta mill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Dan ġie deċiż waqt laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit li saret it-tnejn filgħaxija. Ġie deċiż ukoll il-proċess tan-nomini għal Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista se jinfetaħ nhar l-Erbgħa biex jingħalaq ġimagħtejn wara, fl-Erbgħa 14 ta' Novembru, kif spjega l-Prim Ministru Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi fit-tmiem il-laqgħa. Il-proċess għall-elezzjoni u ħatra ta' Viċi Kap fil-partit ser jibda nhar l-Erbgħa li ġejjin, għax billi nhar l-Erbgħa jinfetħu il-nomini, jinfetaħ ir-reġistru għal nomini, perjodu ta' żmien ta' 15-il ġurnata li allura fl-14 ta' Novembru jagħlaq il-perjodu tan-nomini. Meta inkunu nafu il-numru ta' kandidati li jkunu kandidaw irwieħhom inkunu nistgħu niddeċidu mbagħad jekk hux seduta waħda għal elezzjonijiet jew inkella jkun hemm bżonn li nippreparaw anki għal iżjed minn seduta waħda. Matul din il-laqgħa l-Eżekuttiv ħadar ukoll il-Kummissjoni Elettorali li se tkun qed tmexxi dan il-proċess ta' ħatra. Il-Kummissjoni se titmexxa minn Francis Zammid Dimek fil-kariga ta' chairperson. Dan flimkien mal-Avukata Anne Fenech, l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa, it-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista Boris Scerri, il-President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista Sonja Vansell u l-President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista Kevin Plumpton. Dan il-proċess għal ħatra ta' Viċi Kap tqanqal wara r-riżenja ta' Tonio Borg li ħalla din il-kariga hekk kif ġie nominat mill-Gvern għal kariga ta' Kummissarju Ewropew minflok John Dalli. Tonio Borg bagħat ir-riżenja tiegħu minn Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista ma li ġie nominat mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi għal kariga ta' Kummissarju tal-Unjoni Ewropea. Dakinhar iddikjara li qed iħalli mill-ewwel din il-kariga biex jibgħat il-messaġġ li se jkun qed jidħol għal responsabbiltà ġdida li jilbot mill-politika partiġjana. Is-smieħ ta' Tonio Borg quddiem il-Parlament Ewropew se jsir 13 ta' Novembru. Bil-vot fil-plenarja tal-Parlament Ewropew fuq in-nomina tiegħu jittieħed fis-seduta tal-ġimgħa ta' wara. Jekk Tonio Borg ikun approvat irid jirreżenja wkoll minn Ministru u Deputat fil-Parlament Malti. Dan ifisser li wara dik id-data jkunu meħtieġa jsiru wkoll bidliet fil-Parlament bil-ħatra ta' deputat ġdid u anke ta' Viċi Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin kif ukoll ta' Kap tal-Kamra tad-Deputati.